wieħed mit-12 l-Apostlu. Nilqakom għal quddiesu r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Illum fil-festa ta' San Bartilmew nitolbu l-grazzja tal-Mulej biex aħna wkoll inwasslu lill-oħrajn l-aktar lil dawk li huma fil-periferija il-messaġġ tal-Evanġelju. Nitolbu wkoll għas-sitwazzjoni tal-pandemija fl-Indja il-post fejn jingħad li Bartilmew mar ixandar l-Evanġelju, fejn fil-preżent hemm aktar minn 3 miljun persuna bil-COVID-19. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Niċċelebraw illum il-festa ta' San Bartilmew Apostlu biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Inti t-triq li twassalna inti l-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ogħla tas-smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' tarbtana, inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Qawwi fina mulej dik il-fidi li ħeġġet l-Apostlu San Bartilmew biex jingħaqad minn qalbu ma' ibnek. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja mqazza tkun għall-ġnus kollha sakrament ta' salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu. L-anġlu ġie jkellimni u qalli: ejja nurik il-għarusa mart il-ħaruf. U ħadni fl-ispirtu fuq montanja kbira u għolja u rin il-belt il-qaddisa Ġerusalem nieżla mis-sema mingħand Alla bis-sebħ ta' Alla fiha. Tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża, bħal gaspra jleq daqs il-kristall. Għandha ħajt kbir u għoli, b'12 il-bib fih u 12 l-anġlu fil-bibien. Li fuqhom hemm miktuba ismijiet, jiġifieri l-ismijiet ta' 12 tribu ta' wlied Iżrael. 3 minn dawn il-bibien jagħtu fuq in-naħa tal-Lvant, 3 għan-naħa tat-Tramuntana, 3 għan-naħa ta' nofsinhar u 3 għan-naħa tal-punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 pedament li fuqhom hemm 12 l-isem ta' 12 l-apostlu tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Ħbiebek ixandru il-ġmiel ta' saltnatek. Kull ma għamilt rodlok ħajr mulej, u ħbiebek iberkuk, u s-seb tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Ħbiebek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek.
Huma jarfu l-bnedmin u l-qawwa tiegħek u l-ġmiel glorjuż tas-saltna tiegħek. Saltnatek hi saltna ta' żminijiet kollha u l-ħakma tiegħek minn nisel għal nisel. Ħbiebek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb fl-emil tiegħu kollu. Rib il-mulej lej kull min isejjaħlu, lej kull min isejjaħlu fis-sewwa. Ħbiebek ixandru l-ġmiel ta' saltnatek. Rabbi, int li bent Alla, int is-Sultan ta' Izrael. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Filippu sab lil Natanael u qallu: sibna l-dak li fuqu kitbu Mosè fil-liġi u l-profeti, Ġesu ta' Nażaret, bin Ġuseppi. Qallu Natanael: tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nażaret. Ejja u ara, wieġbu Filippu. Meta Ġesu ra li Natanael risaq leħ qal: hawn Iżraeli li jistħoqlu dan l-isem, ma hemm ebda għerq fih. Natanael staqsih: Rabbi, kif sirt tafni? U is-siġra tat-tin qabel ma kellmek Filippu. Rabbi, qallu Natanael, inti li ben ta' Alla, inti is-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu: qiegħed temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin, għad tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu: fis-sewwa ngħidilkom għad taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla niżlin u tilgħin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. San Bartilmew u wieħed mit-12 l-Apostlu, twieled f'Kana tal-Galilija u indikat bħala dak li f'dan l-Evanġelju ta' San Ġwan jissemma bħala Natanael. Fil-fatt, San Ġwan dejjem isemmi l-Natanael fil-waqt li l-Evanġelisti l-oħra isemmu il-Bartilmew bħala wieħed mill-Apostli. Hawnhekk kif rajna fl-Evanġelju kien l-Apostlu Filippu li ħajru biex imur għand Ġesu, u meta Ġesu raħ qal hawn Iżraeli li jistħoqlu dan l-isem ma hemm ebda għerq fih. X'nafu fuq dan l-Apostlu? Ma tantx nafu dettalji lanqas wara 50 meta l-Apostli ħarġu biex ixandru l-aħbar it-tajba. Hemm min jgħid li mar jipritka l-Indja, li wasal ukoll sal-Armenja flimkien ma' San Ġuda Taddew u wħud jaħsbu li sofra l-martirju l-Armenja. Anke fuq il-martirju tiegħu nafu li miet biex jistqarr il-fidi, miet martri, imma l-mod kif hemm min jgħid qatawlu rasu, hemm min jgħid għaxrulu l-ġilda, salbu fuq is-salib, salbu ħrażu l-isfel. Michelangelo wkoll iġib il-San Bartilmew fix-xena ta' l-aħħar ġudizzju fil-Kappella Sistina. X'jallimna San Bartilmew? Dil-ġrajja tal-lum fl-Evanġelju nara jiena żewġ punti importanti għal ħajja tagħna. L-ewwel nett innutaw il-kuntrast bejn x'qal fil-bidu meta
Filippu semmilu lil Ġesu ta' Nazzaret. Fil-bidu qal, tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nazzaret. Kellu dan il-preġudizzju, kien xettiku fuq dan Ġesu. Il-kuntrast bejn dal-kumment u meta fil-fatt iltaqa' miegħu. Meta iltaqa' miegħu, anki għal ftit mumenti, seta' jgħidlu, Rabbi, inti l-iben ta' Alla, inti s-Sultan ta' Iżrael. Kellu mbagħad isir jaf ħafna aktar lilu bl-esperjenza miegħu. Imma dan jurina kemm importanti li aħna lil Ġesu mhux biss nsiru nafu fuqu, nafu lilu, insiru nafu lilu jkun esperjenza personali, relazzjoni personali miegħu, għax diktejna biex narfuh tassew bħala l-iben ta' Alla li salvana u tejna wkoll biex lilna tagħmilna x-xhieda tiegħu fil-ħajja tagħna. San Bartilmew għamel din l-esperjenza mhux biex fil-ġrajja ma mbagħad ħajtu kollha kif qal Ġesu għattara ħwejjeġ akbar minn dawn kompla jissaħħaħ f'din ir-relazzjoni personali ma' Ġesu. U din lilna tallimna ħafna l-ħajja tagħna. Bad hemm ħaġa oħra jien nixtieq li niffukaw fuq dik il-kelma li qal Ġesu, ma hemm ebda fih. U ġudizzju sabiħ, wieħed mill-ġudizzji sbieħ fil-kliem ta' Ġesu. Għax Ġesu kien jara l-qalb. U għax Ġesu kien jurta ruħu ħafna min ikun mhux sinċir imma jkun ipokrita u jqarraq. Li jgħid fuq dal-bniedem ma hemm ebda fih u ġudizzju tas-sew sabiħ. Rid jgħid dan huwa bniedem ta' integrità, ta' prinċipju, nafu li fil-fatt hekk baqa' sal-aħħar għax miet biex jistqar il-fidi, imma Ġesu mill-bidu qal dan huwa bniedem ta' integrità. U din lilna wkoll tgħinna ħafna fil-ħajja tagħna. Hemm importanti li aħna nfittxu bil-grazzja tagħna li nkunu hekk f'ħajjitna mingħajr erq ta' integrità u kemmtejn lis-soċjetà. Is-soċjetà tinbena meta jkun hemm nies ta' integrità u ta' prinċipju. U s-soċjetà titmermer meta ikun hemm ħafna li l-mentalità tagħhom tkun illi nqarraq biex nistana jew nqarraq biex insalva ġildi għax jaqbilli. U nafu aħna li anki jekk il-qerq fil-ħajja tagħna personali ma jsirx magħruf ħażejt li jitla' fuq l-ilma ma quddiem Alla. Kollox hu magħruf. Għal Alla m'hemm xejn mistur għax hu jara l-qalb bħalma rajna hawnhekk fl-Evanġelju. Tolbuh din il-grazzja illum fil-festa ta' San Bartilmew li aħna insiru nafu aktar li Ġesu din ir-relazzjoni personali miegħu illi lilna timlilna ħajjitna u li jgħinna biex inkunu wkoll nies ta' integrità li fuqna jista' jgħid l-istess kelma li qal fuq San Bartilmew ma hemm ebda fih mod li ma nkunux nies f'ħajjitna li nqarqu bil-oħrajn lill-oħrajn u bil-grazzja tiegħu wkoll ma nħallux min iqarraq bina. Ew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kummu lej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek satru fl-art kollha. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej nies bħal San Bartilmew illi bil-ħeġġa u bl-entużjażmu jistqarruk bħala liben ta' Alla u jagħtu xhieda tiegħek quddiem l-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej li aħna nkollna dejjem is-sinċerità tal-qalb kif tixtieq minna inti f'ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha, speċjalment dawk li qegħdin fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta, kif ukoll barra minn Malta qegħdin hemmhekk għall-kura biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu u tgħin anki lill-familji tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal dawk illi ġarbu xi telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom f'dawn il-ġranet biex inti tieqaf magħhom u tgħinhom u tagħti l-mistrieħ ta' dejjem lil dawk illi sejjaħ tal-ħajja ta' dejjem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u għejna biex f'ħajjitna dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-art xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu x'fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott tad-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Il-qamlej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex nagħtu ġieħ lill-Apostlu San Bartilmew fil-festa tiegħu u bit-talb tiegħu naqilgħu l-għajnuna tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Inti rrajt ta' dejjem ma tħallix waħedha Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tiwassibha tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li int qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, wasanna fl-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imċerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi qadej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuka tilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazzo Malla Marija, ma' San Giusepp, ma' San Bartilmew, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missilli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrinna tobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħannix fi tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej biex ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem li tajtna fil-festa tal-Apostlu San Bartilmew insibuh tajnuna issa u għalli ġej. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Alla tagħna sma talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Khobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrid iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibber kinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santismorina l-inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina li inti jomna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera beħ kolla u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba missieru tal-ferħ meta sitna Marija preżentat li bina Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santes Morina li inti jomna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna
U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemmek da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti jomna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnietu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turuframent il-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek. U ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-femma tal-Papa missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sieħa tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta'
Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull imma, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mira ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-nimniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mill-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulejn, ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulejn, ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa u malla, biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. u Alla li rrit li ma tħabbiret tal-anġlu bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġim Qazza Marija, għatina nitolbuk li nistqarru malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha, bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. Talba tar-Rużarju waslitna fit-tmiem ta' dan il-mument ta' talb. Nappellaw lil persuni vulnerabbli biex fiċ-ċirkustanzi preżenti isegwu il-qudiesa mid-dar u biex meta noħorġu nirrispettaw lil xulxin billi nużaw il-maskra jew il-vajżer u nżommu d-distanza soċjali. Infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew inkella permezz ta' ċekk. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Flimkien nibqgħu nisolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni fil-bżonn. Grazzi u nsellmilkom.